Id-deputat Kerol Aquilina għadu kif ippubblika ktieb f'isem il-Partit Nazzjonalista bl-isem l-akbar frodi li jikxef dak li Roberta Bela ilu jipprova jaħbi dwar l-iskandlu ta' tl-isptarijiet immexxija minn Stewart Healthcare. Dan il-ktieb jiffoka fuq l-iskandlu tal-bej tal-Isptar San Luqa, l-Isptar Kering Grek u l-Isptar Ġenerali Tawdex lil Vitals u Stewart, deal li sar minn Joseph Muscat u li nżamm minn Roberta Bela. Waqt żjara li jagħmel fl-istamperija fejn qed jiġi printjat dan il-ktieb, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grek jispjegalna l-importanza ta' pubblikazzjoni bħal din e kif in-nies għandhom bżonn jarfu verament x'seħħ mill-Gvern Laburista. Kerol Aquilina kellimna u għalinna isma' hemm bżonn li n-nies ikollhom f'idejhom id-dokumentazzjoni kollha illi huwa relatat mal-akbar frodi fl-istorja ta' pajjiżna. Kien hemm bżonn illi d-deċiżjoni importanti li ħadet il-qorti għal kawża li fetaħ Adrian Delija tiġi dokumentata b'tali mod li kulħadd jifhem kemm kienet importanti li tinfetaħ din il-kawża u allura l-nies kollha li ħadmu biex proprju dan isir u kemm kien importanti li n-nies tkompli tifhem ħalli meta tkun qiegħda tipparteċipa saħansitra fi protesti tkun qed taraf illi n-nies il-poplu huwa parti mill-ħidma biex inwaqfu il-ħadma tal-Gvern Malti fuq ħafna livelli. Id-deputat nazzjonalista Kerol Aquilina spjegalna kif dan il-ktieb inkiteb biex ikun iddokumentat dak kollu li seħħ fl-aħħar snin. Dak ktieb ħassejt bżonn li jiġi pubblikat għaliex ġaġ xi ħaġa kbira ħafna fl-istorja ta' Malta hija sentenza li kixfet l-akbar frodi li qatt seħħet mill-Gvern u mill-kumpaniji Vitals u Stewart li teffettwa is-saħħa tan-nies l-isptarijiet pubbliċi. U allura ħassejt li dan għandu jiġi dokumentat mhux biss is-sentenza kif inhi imma anke il-kummenti tal-protagonisti f'dan l-avveniment storiku. F'dan il-ktieb hemm ukoll għatta dokumenti u hemm rakont sħiħ ta' ġara f'10 snin, jiena nsejħilhom 10 snin ta' frodi għaliex l-istorja tal-beħ ta' tl-isptarijiet lil Vitals u Stewart bdiet fl-2013 minn hemm beda kollox u allura dan il-ktieb jiddokumenta dak li ġara. Allura huwa tajjeb li n-nies ikollhom dan il-ktieb jaqrawh u jifhmu eżatti x'seħħ matul dawn l-aħħar 10 snin. Id-deputat nazzjonalista Adrian Delija mnatja qalilna li hu ta' sodisfazzjon li jara dak li ġie żvelat fl-aħħar ġimgħat ġie ippubblikat fi ktieb biex il-Maltin u l-Awċin jifhmu aħjar dak li seħħ. Wara il-ġudizzju wara sentenza li tara dak kollu li ħdimt għalih miktub printjat iswed fuq l-abjad qed ċertu sodisfazzjon u il-fatt li issa din l-esperjenza ħadd inqasam mal-Maltin u l-Awċin kollha li jkunu jistgħu jaqraw mhux biss is-sentenza imma mbagħad taħseb għax għalkemm il-sentenza il-kawża ta' 5 snin il-pjan ta' da l-akbar frodi kien ilu jinħema tul daw l-aħħar 10 snin letteralment, ġifieri kronoloġija sħiħa punt wara punt, sena wara sena, xahar wara xahar ta' dak kollu li ġara biex mhux xi entità imma kull Malti kull Awċi insteraq sal-lum il-fuq minn 400 miljun u kieku ma twaffqitx din l-akbar frodi kienu jitalgħu b'10 darbit iktar. Wieħed jista' jordna kopja ta' dan il-ktieb billi jagħti donazzjoni ta' 25 euro lill-Partit Nazzjonalista u jikseb il-ktieb waqt il-protesta li l-Partit Nazzjonalista se jorganizza t-tnejn li ġej fi Gwardamanġa.